Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Tifkiriet irrakkuntati b'entużjażmu minn anzjani residenti f'San Vincenz de Paul jinsabu miġbura fi ktieb li ġie mniedi l-ġimgħa filgħaxija. Memorji minn San Vincenz de Paul li ħaddan fih ġabra ta' intervisti lil professur Raymond Manġol għamel ma' ta' anzjani li jirrakkuntaw b'mod ħlejju l-esperjenzi tagħhom dwar il-mod kif kienet il-ħajja tal-Maltin fl-aħħar mit-sena. Il-moħħ wara din il-pubblikazzjoni spjegalna kif l-ewwel volum tal-ktieb storiku Memorji minn San Vincenz de Paul iħaddan fih diversi temi kif għexuhom in-nies. Dawn joffru minjera ta' informazzjoni li tinkludi fost l-oħrajn dwar l-għodot b'ċejjex tal-baħar il-mobilija fid-dar, il-mezzi tat-telekomunikazzjoni li daħlu fid-djar u sansitra wkoll kif żviluppat id-dar Maltija wara l-gwerra. Għax inti jekk għandek 50 personaġġ, għandek 50 tema, kulħadd għandu s-sena tiegħu, kulħadd għandu l-professjoni tiegħu, kulħadd kellu t-talent tiegħu, allura inti għandek għaġna ta' tarif kemm storiku u kronoloġiku u kemm tarif li jgħixu l-esperjenzi diretti ta' bosta nies li jgħiduhom l huma biss. U dawn meta tinsiġhom toħroġ ġrajiet pajjiżna kif baqgħu konservati fl-imħuħ tal-Maltin u l-Awċin matul il-medda ta' żmien li jibda minn ftit qabel it-tieni gwerra dinjija.